L-avvenimenti fil-Parlament din il-ġimgħa li tmexxija mhix li tagħmel l-akbar storbju, iżda li tagħti eżempju permezz ta' dibattitu kostruttiv, rispett u konsistenza. Meta tmexxija ta' partit issostni li l-partit li jirrappreżenta llum jinsab f'pożizzjoni aktar b'saħħitha, l-ewwel trid taraf jekk verament poġġiġ dara f'ordni. Dikjarazzjoni qawwija minn Simon Castillo għal snin twal esponent u attivist tal-Partit Nazzjonalista fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook l-erba' filgħaxija. Dikjarazzjoni li għalkemm ma tirreferix għal Partit Nazzjonalista u għal Bernard Gregg bismu, madankollu tinftiem b'mod ċar ir-referenza lihom. Castillo żied jgħid kif tista' tmexxija tajt li għamlet progress meta l-pedamenti jibqgħu dgħajfa, kwistjonijiet finanzjarji mhux solvuti u deċiżjonijiet kritiċi ma jiġux indirizzati. Il-kredibiltà mhix mibnija fuq id-dikjarazzjonijiet. Din id-dikjarazzjoni b'saħħitha ta' Castillo ġiet biss ftit sigħat wara jumejn li matulhom fil-Parlament Kara l-Aquilina, il-kap de facto tal-Partit Nazzjonalista, infex f'dadija ta' insulti fil-konfront tal-Speaker Anġlu Farrugia u tal-Prim Ministru Roberta Bela. Miegħu kompla l-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg tant ispiċċa mċanfar mill-Speaker minħabba l-attitudni tiegħu fil-Kamra tar-Rappreżentanti. Castillo li għal snin twal immilita fil-Partit Nazzjonalista, speċjalment fi żmien Lorenz Gonzi, imbagħad b'mod aktar qawwi fi żmien it-tmexxija ta' Simon Busuttil, kompla jgħid li mexxej li jitlob responsabilità għandu l-ewwel japplika l-istess standard ta' dik innifsu. Il-kredibilità hija mibnija fuq l-onestà, l-konsistenza u rrieda li twieġeb mistoqsijiet diffiċli, mhux biss meta jkun konvenjenti imma meta meħtieġ, f'dik li qed titqies bħala botta ċara l Bernard Gregg. Simon Castillo kompla jgħid it-tmexxija mhix dwar il-ħolqien ta' illużjoni ta' progress, iżda dwar kredibilità permezz ta' azzjoni.